Il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni konkludiet li ma kien hemm l-ebda korruzzjoni u lanqas tentattiv ta' korruzzjoni floti tal-permess tal-bini mis-Segretarju Parlamentari Ian Borg f'Santa Caterina, Limiti tar-Rabat. Ir-rapport ġie ppubblikat mis-Segretarju Parlamentari nnifsu u se jkun qed jitpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra malli jerġa' jiftaħ il-Parlament. Il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni bdiet tinvestiga loti tal-permessi għall-bini wara talba minn ċittadin privat li għamel ilment dwar allegazzjonijiet li kienu deru fil-mument. Il-medja tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-Partit Nazzjonalista innifsu, għal ġimgħat sħaħ allegaw każ ta' korruzzjoni u abbuż floti tal-permessi minn Ian Borg. Iżda ir-rapport tal-Kummissjoni għall korruzzjoni jagħmel referenza għax-xhieda li ddikjaraw li ma kellhom l-ebda ħiel li l-proprjetà hija tas-Segretarju Parlamentari. Ir-rapport sar mill-imħallef Lawrence Quintano bħala ċermen tal-Kummissjoni u l-membri l-Avukata Jana Mikallef Stafraċ u l-Maġistrat Joseph Cassare li kien il-membru appuntat mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil.